Tnieda l-Programm Nazzjonali għall-Ażil, l-Integrazzjoni u l-Immigrazzjoni. Programm li qed isir bl-użu ta' fondi Ewropej mill-programm ma' snin 2014-2020. Dan il-programm għandu lan li jgħin fl-immaniġġjar sostenibbli tal-wasliet ta' immigranti fl-Ewropa. U anke jekk il-wasliet f'pajjiżna fl-aħħar xhur kienu minimi, xorta waħda hemm maħsuba għadd ta' inizjattivi. Fost oħrajn minn dan il-programm se jibbenefikaw għaqdiet u entitajiet li jaħdmu f'dan il-qasam tal-immigrazzjoni. Fit-tnedija tal-fondi segretarju parlamentari Ian Borg spjega d-diversi għanijiet li għandu, fosthom li jissaħħaħ l-iskrutinju ta' dawk li għandhom dritt japplikaw għall-ażil. Hemm mbagħad miżuri maħsuba biex dawk li għandhom id-dritt li jibqgħu f'pajjiżna jagħmlu dan b'dinjità. Minnaħa l-oħra permezz tal-programm ikunu indirizzati dawk li m'għandhomx dritt li jgħixu f'pajjiżna. Iżda dawk li mhumiex intitolati għall-ażil ser ikun hemm fondi sabiex b'mod volontarju jew sfurzat ikunu ritornati lura f'pajjiżhom. Ovvjament ikun hemm bżonn ta' agreements mal-pajjiżi tal-oriġini qabel wieħed jibgħat in-nies lura. Għal dan il-programm, il-Gvern Malti nnegozja pakkett finanzjarju ta' 23 miljun euro, 17 miljun minnhom fondi Ewropej. F'każ ta' emerġenza dawn il-fondi jiżdiedu. Kemm il-darba matul dawn is-7 snin ikun hemm każijiet ta' emerġenza, f'dak il-każ il-pajjiż Malta jista' jitlob il-Kummissjoni Ewropea għajnuna addizzjonali u jingħata skont iċ-ċirkustanzi. Fil-fatt matul dawn l-aħħar sentejn u nofs ħadna 4 miljun euro bħala fondi ta' emerġenza mal-programm li kellna u li sibna d-dispożizzjoni tagħna. Is-Segretarjat Parlamentari ħejja l-pjan ta' x'inhuma l-proġetti eliġibbli taħt dan il-fond fosthom dawk fil-qasam edukattiv. Iżda kif spjega s-Segretarju Parlamentari Borg iridu jkunu l-Ministeri, entitajiet li jaqgħu taħthom u NGOs li jersqu l-quddiem bi proposti biex jikkwalifikaw għall-fondi.